Studju nazzjonali li sar għall-2018 juri kif il-maġġoranza tan-nisa li saru ommijiet kellhom aktar minn 30 sena. Dan ifisser li l-ommijiet Maltin qed jikbru. Fil-fatt, l-istess studju juri kif aktar mill-4,400 wild tal-2018 twildu lill-ommijiet ta' bejn 30 u l-34 sena biex bekk kompla jonqos il-proporzjon ta' trabi illi jitwildu minn ommijiet illi għandhom anqas minn 30 sena. Id-Dipartiment tas-Saħħa qal li tul l-2018 twildu 4,516 tarbija, 118 aktar mill-2017. 51.4% minn dawn twildu lil koppji mhux miż-żewġa u ftit aktar minn 66% twildu lil koppji miż-żewġa. L-istudju jissokta juri kif minn dawn 158 kellhom bżonn għajnuna biex ikollhom it-trabi u aktar minn nofshom twildu grazzi għal proċess tal-IVF jew bl-injezzjoni tal-isperma. Tul din is-sena kienet innutata wkoll żieda fl-ommijiet mhux imwielda Malta li kienu jgħoddu kważi 25%. Il-maġġoranza ta' dawn kienu minn pajjiżi Ewropej u jidher ukoll li n-numru kbir ta' nisa li saru ommijiet sentejn ilu lestew sal-edukazzjoni terzjarja. Id-Dipartiment tas-Saħħa nota dan l-aħħar dettall b'sodisfazzjon kif l-edukazzjoni tal-om kapaċi taffettwa it-twelid tal-ulied. Il-maġġoranza ta' dawn it-trabi twildu bi ħlas normali u tul l-2018 saru 1400 ċesarja ta' emerġenza waqt it-twelid. Ftit aktar minn 17% tal-ommijiet għażlu huma illi jweldu b'ċesarja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.